Qabel ma nuża kelma mill-Ingliż fil-Malti, għandi nara hemm x'kelma oħra stabbilita li taqdini tajjeb għall-istess tifsira. Ngħidu aħna ma nużax light present, imma light rigal. U minflok papi ħelu, nuża ġeru ħelu. Għax rigal u ġeru żewġ kelmiet mifruxin li bihom niftijem tajjeb. U present u papi m'għandix bżonnhom. Biż dan mhux dejjem ikun possibbli. Il-kliem mill-Ingliż ġieli nkunu neħtieġuh għax ikollu tifsira speċifika. Ħu minn date. Għalkemm ngħid id-data ta' twelid, mhux id-date ta' twelid, ma ngħidx kellu data għax ma jifmunix. Nuża kellu date. Mhux hekk? Il-mistoqsija tqum weħeda. Meta jkolli bżonn nuża date jew kelma oħra mill-Ingliż, kif se niktibha? Bir-regoli tal-1984, il-kliem barrani li jitqies Malti kellu jinkiteb kollu kif jinħass. Jiġifieri anke kliem bħal air conditioner, plumber u microwave kellu jinkiteb air conditioner, plumber u microwave. Iżda hekk kif jinħass dan il-kliem idarras lil ħafna u jista' jfixkel fil-qari. Għalhekk, il-Kunsill tal-Malti wara konsultazzjoni wiesa ma' nies minn setturi differenti wasal għad deċiżjonijiet tnejn bi tliet tarġiet. L-ewwel. Kelma mill-Ingliż għandha tinkiteb la Maltija meta tintaġen mal-grammatika tal-Malti, bħal meta tingħata plural. Eżempju, break, breakijiet. Jew issir verb, eżempju irriversja. It-tieni. Kliem kompost minn żewġ kelmiet jew aktar, bħal fire extinguisher, għandu jitħalla bl-Ingliż. It-tielet. Kliem mill-Ingliż li la hu maġun mal-grammatika u lanqas hu kompost, bħal heater, jista' jitħalla kif inhu. Inkella jinkiteb la Maltija. Skont il-preferenza ta' min jikteb, basta jkun konsistenti fil-kitba. Imma tinsix li l-kliem miktub kif jinħass xi drabi jkun indara, bħal alkohol u computer. U drabi oħra jitbied viżwalment u jaf itellef lil qarrejja, bħal cruise u rep. Meta tikteb, qis li tagħżel forma komda għal qarrejja tiegħek u ibqa' uża lilha. L-għażla tħallit f'idejn min jikteb u ma saritx lista tal-kliem li għandu jitħalla bl-Ingliż u tal-kliem li għandu jinkiteb bil-Malti, dan sar għal żewġ raġunijiet. Qabel xejn. Il-kelliema mhux dejjem jaqblu bejniethom jekk kelma għandix tinkiteb bil-Malti jew titħallix bl-Ingliż. U t-tieni, minflok l-istitwal ta' kliem li trid toqgħod tirreferi għalihom kull darba, ikun aħjar jekk jingħataw ftit linji gwida bħal dawn li tista' tiftakarhom u tapplikhom fil-kuntest tal-kitba tiegħek. Bilħaq, il-kliem li tħallih bl-Ingliż timmarkax bil-virgoletti jew bil-korsiv, imma f'materjal maħsub għal tfal ta' età bikrija dan il-kliem jista' jkun immarkat biex nilqgħu għal xi diffikultajiet li jistgħu jiltaqgħu magħhom.